Fl-aħħar 5 snin ta' Gvern Nazzjonalista l-Ministeru tal-Edukazzjoni mmexxi minn Dolores Cristina, il-Ministeru tal-Ekonomija mmexxi minn Tonio Fenek u l-Ministeru tal-Infrastruttura u dak tal-Ambjent immexxija minn Austin Gatt u George Pulicino nefqu aktar minn 65 miljun euro f'direct orders. Il-Ministru Evarist Bartola qal fil-Parlament li fil-Ministeru tal-Edukazzjoni biss kienu ntefqu xejn anqas minn 15 miljun euro f'direct orders li wħud minnhom kienu jilaħqu għal mijiet ta' eluf ta' euro. Fost id-direct orders maħruġa mill-Ministeru tal-Edukazzjoni, Dun Joe Borg kien idaħħal medja ta' 1650 euro fix-xahar f'konsulenzi permezz ta' direct order. Direct orders oħrajn ngħataw għal servizzi marbuta ma' konsulenzi legali. Il-Ministeru li kien imexxi l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek ordna xejn anqas minn 20 miljun euro f'direct orders. Il-Park tal-Avjazzjoni f'Ħalsafi huwa fost l-aktar proġetti li dwaru ħarġu direct orders flok sejħiet għall-offerti. Għal dan il-proġett ingħataw ftit anqas minn 3 miljun u nofs euro f'direct orders, fost dawn hemm uħud li ammontaw għal aktar minn 2 miljun euro. Taħt it-tmexxija tal-istess Tonio Fenek, il-Malta Enterprise ma qaditx lura milli toħroġ id-direct orders hekk kif it-total tagħhom tul l-aħħar leġislatura tal-Partit Nazzjonalista qabżu is-7 miljun euro.